It-tlieta wara nofsinhar saret iċ-ċerimonja uffiċjali li tagħti l-ftuħ għas-Sala ta' San Giuseppe numru 8. Dan il-proġett sewa €150,000 u issa fih kmamar aktar spazzjużi u b'faċilitajiet aktar moderni. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz Josien Kutajjar qalet li s-Sala ta' San Giuseppe mhux biss se tkun qed tipprovdi residenza għall-anzjani iżda se toffri wkoll kura għall-anzjani bil-kundizzjoni tad-dimensja. Hija fissret kif dan il-proġett lesta fi żmien rekord bl-għajnuna tal-ispeċjalisti kif ukoll ta' bosta ħaddiema li jgħenu fix-xogħol manwali. Ma' kull kamra hemm dettalji li jidentifikaw lil pazjenti biex bekk jgħinuhom jiftakru li ma jikamrithom. Barra minn hekk fis-sala jispikkaw il-kuluri ċari bilan li joħolqu atmosfera kalma għar-residenti. Min barra li sar ristrutturar tal-kmamar u tisbieħ tas-sala, innutajna n-numru sabiħ ta' tpinġijiet ta' xeni Maltin li saru minn pazjent residenti f'San Vincenz stess. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mari Luis Colejro Preca li stqarret li dan huwa riżultat ta' tim li tassew jaħdem jitfit. Intant b'sodisfazzjoni s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani Franco Mercia stqar li dan huwa biss parti mill-proġett li l-Gvern impenjat li jkompli jagħmel biex itejjeb il-kwalità tar-residenzi għall-anzjani. Fil-fatt Mercia ħabbar ukoll li djar tal-anzjani tal-Gvern u dawk amministrati mill-privat se jkunu qegħdin jitmexxew skont standards minimi.